22 il-penultimate day ta' Vlogmas ta' dis-sena insomma. Qed nistenna l-oħti bħalissa għax jiena ma rħilx nixtri malajr u ħadd l-estate u għad kienet tistudja. Nispera li għad sew xali għax sakemm nidra l-katt il-ġdida. Insomma, dal-għodu actually mort brunch ma' Daniela kif qedtilkom fil-vlog tal-bira fl aħħar u ġbitx clips, però fi sensek l-ewwel hemm mhux vlog jgħid sew. So issa nitfahom hawnhekk. Tilhom hello ejja. Di Daniela x'dejjem insemmiju qatt ma tidher. Maħnuqa sorry. Imma qegħdin man-narinu u jiena ġibt French toast bil-buttermilk chicken. U Daniela vera anke tiegħek sabiħa. Scrambler bil-mushrooms u naħseb. Sabiħa tidher. Or trot. It didn't happen jekk ma ħaddix il-drar. No. Balla dawl kam tajjeb. Kuna ninkel il-Daniel issa. U xi tfuħ. Nitfgħu time lapse. Tempting kollha kemm huma. Daf x'inhuma? Asna f'x'inhuma. Lesta! Okay. Sa mmorru x-shoreline għaw xeba traffic barra nispera li m'għandhomx seklu biex naslu. Ovvjament probably kulħadd last minute Christmas shopping. Ħanara fix-ħin ħanara sa x'ħin qed jgħid li ħanaslu da. Fehmuna nofsija qed jgħid. Naħseb mingħajr traffic tkun ħafna iktar malajr il-journey, imma m'hemmx tagħmel. Ma tkiftilkom ħmor naraw Wicked, so mhux għalajn ma tridu mmorru San Ġiljan u minn għalija fil-5, ġifieri mhux li għandna ħafna ħin. Shoreline naħseb l-iktar għandu mhux isatejx. Xi l-erba' l-iktar naħseb anke aħjar qabel għax minnija fit-traffic li ħansibu minn hemm mala. Għax il-bieraħ meta ġew għalija Daniel qabel il-bowling f'xi dak il-ħin hekk xi l-24 qalu li sabu ħafna traffic ħal qormi. Ġifieri rridu noqogħdu attenti biex kien nitilqu għax nispiċċaw xi siegħa hekk standstill sakemm nivvjaġġaw minn posta ieħor. Welcome għal ġurnata oħra għas nista' nemmen naf il-ġetta fil-bieraħ għax għadni kif neditija vlog u tellajtu qabel ma tlaqna. Għas nista' nemmen li kull ma baqa' jumej ta' Vlogmas. Suppost il-braħ kelli neditja reel, l-aħħar reel tal-party li rrid nitfa'. Għalli baqa' li nitfa', imma ma laħħax kelli wisq nas dom sa xi sija mqajma neditja vlog ieħor u kont naqas l-istejtu. U tkomplejtu dal-għodu, so l-lejla hopefully wara Wicked suppost m'għandi xejn pjanat. Ġifieri forsi nilħaq nitfgħu għall-Christmas Eve ikun l-aħħar video qabel il-miliet għax imbagħad wara Christmas Day fil-għodu għax ovvjament trid niddettja l-aħħar ġurnata ta' Vlogmas ta' Christmas Eve għada jew fil-għodu tal-miliet. Għasek, no more editing for a bit għax ħajjejtu għandi bżonn break jaqsam. So rrid nlestih għax ma rridx nħalli wara għax kulħadd jibgħatli ta' kulħadd insomma għandi ħafna nies jibatuli like isma' ħadd titfar ritratti u hekk ħadd twaddab video ieħor għax irid naraw kif mort issa l-party wara d-sensiela ta' videos kollha. U suppost meta jitla dal-video għada nkun tfajtu l-aħħar li ġifieri jekk qed tistennuh fitxu fuq il-profile tiegħi. Insomma ħanna il-vlog hawnhekk għax ma tantx għandi xi ngħid. Issa sakemm tiġi uħti, itolbu li ma sibniex traffic u l-jum li mhux ħansibu insomma. Araw it-temp hawnhekk u hemmhekk. Xi differenza. Kważi wasalna. Ħambi ponta sattat minieri. Toġġani. Ma sibniex ħafna traffic. Ħli fil-Fgura. Il-Fgura biss sibna traffic. Il-bqija. U issa waħilna wara train. Fejna. Veru wara tad-dajsa. Billa sabar, kulħadd billa sabar. Ma mhux xorta ma dof kif għaddew. To be honest kull ma bżonn nixtru rigward wieħed aħna. Ma issa noqogħdu nagħmlu daqsxejn window shopping. Forsi xi ħaġa. Fil-jien forsi xi ħaġa.
Iwa, wasalna. Hello. Veru, sabiħa l-Christmas tree. Kemm hu jienet, askonna flew Stradivarius ukoll. Mela, the Holy Trinity, ja? Berx Capolan Veru Stradivarius. Dik il-Holy Trinity. Tit nibdew minn hawn, sabaw kun hawn. Anka Terranova s-solġa kun hawn, imma jien nibdew minn hawn. Bażikament irridu nixtru x'izdik jgħidula. Ħudi kbira għal-kuġinti. Taf xiex għawakkaw l-istent ta' maduma, bat naddu koll. Diħant għal-maskara Begins li, by the way, thank you sa' rekomandazzjonijiet kollha li tajtuni, pero ħaniprofa brown maskara tal-Essence jew Catrice għal-issa ġas biex nipruvaħ u nara u xtajjeb għax tipo jkunu on the less expensive range, pero għax ħatu suġġeri li wieħed ta' Essence minn għalija u għalt li tajjeb ħafna, so hopefully tajjeb. Wieħed minn daw minn għalija għalt li. Burgundy. Volume. Ħajja, jażel one minnaw. Ma nafx li muħed għalt li ħaq. Xaħat rekomandali ta' di range ma mandiex il-brown, imma sibna daw. U taraw il-dija u xejdula, l-ispuli, il-wand. Kif sorrob lili, so ħana prova lilu. Ija. Anka joħti. Sana. My God, no way, I met you thick. I don't think min wara. Oh my God, Għajzni daħna ġina naqat shopping tal-axħar, għaxballa ġen. oh my God, hello. Il-lallu x'kombinazzjoni għom xari. Dejt nissi noħraġ il-kamera, imma dik kif niltaqa' ma' Sana Grillo li jowsot vlogja fuq YouTube. Aħbeġ veru kombinazzjoni li kienet għaw koll. Mort nkellimha ġili tkellimna fuq Instagram u ma qatt ma li rajta fil-verità. U kien so nice. Xi ħasra malli ratni kienet mal-familja tagħha xi ħlew. Meta tħanna nice Waikiki għax tħanna f'xi ftit insomma u ma sibniex hoodies l-istil li tħobb kuġina tagħna. Ħseb biżnija biċċa ta' tfal. Le, u girls ejjejn naraw. Naħseb jew konna nixtrulla tal-kbar imma sa jżgħir. Ara da sabiħ. Sabiħ roba da, jew. Le, ma naħseb tkun tippreferihom iktar oversize. Lex, ma dan ġew traffic. Ara, in-naħa tagħna le maraw. Araw. Maduf, wow. Fem, manka l-marza kien hemm infatti suppost wasalna 3:25 u minn flokka naslu 3:29 veru mhux daqshekk tu preferi. Għala jogħġobni dak jiena. Data jdejk, sabiħ. U tilbsu outside of Christmas impi ma dal-jeans imur sabiħ. By the way, m'għadniex ix-shoreline, qegħdin Bay Street issa x'qos. U rejt li kien hemm it-traffic imma ma tilkomx fejn sejrin. So ġejna Bay Street qabel ma naraw il-film għaliex il-film fil-5 u lestejna kmini mix-shoreline u għedna might as well ġew biex neħilsu forsi il-ħin ta' traffic. Aħna u ġejla ma tantx kien hawn imma min kien niżel lej is-sawt. Good luck to them, di xorri mgerfex. Għax Marks & Spencer's, għax kalli bżon nixi xie affarijiet għax nar l-ħat mistidna l-ħabiba tiegħi hopefully mhux qed tara dal-vlog. I don't think she is imma xejdilha xi affarijiet minn hemmhekk. U ħankopru nduru, naħseb ħammorru Mercury nerġgħu għax naħseb titfittex sweater di, ma nafx ta' naraw. Purchase not successful, cardigan not bought. Sibnieħ orjuli li ħad tixtri l-sweater għal-Christmas Day. Aħna mhux last minute Christmas shopping nagħmlu, last minute Christmas outfit shopping. Probably l-istess fitta. Guess what time? Guess what time it is? It's time for Wicked! Mux għet jiġi li jen imma l-aħħar ġejna nara Wicked. Li jen, zom, mux li di, sforzat, nistenna. Isma l-oħra. Aħna naħseb għedin fil-row il-ħazina, aħna għodna rridu. Għax hawnhekk min ordna online. Is-sena l-oħra meta ġejna. Mxiex. Żmien eżatt qed li t-tuħ naraw flimkien. U il-sena li wetta di, ġifieri rrid nibqa' nweda u nżomma li ħana Waħdi.
Ma jina nafna ma solo date ta. Araw, s-sajt li realizza li għaw kull jumkien imżejjen għal-weekend. Araw s-sġra sa la nixtru il-popcorn u nachos nurilkom sew. Got the goods. Ġabdejti kol. The chance. Araw s-sġra bil-ħaq, ritmu ritratt. Misabiħa ġbitni. Sena għarra f'da s-cinema kodna u koll. U kien mifquħ, tiftakar jena ħsibt li mux ħajkun mifquħ. Għax tipo kien ilu xarri li ħareġ. Oh my god, najdilkom. Avoided spoilers like the plague. Biex ma rajċe, għas id-diski ma smaj dak it-tip. Għas kemmien, għas covers ma bdejt nisma. Biex l-algoritm ma jtinix iktar affarijiet ta' wicked u hekk. Għadu ma bedix il-film, please note. Da vojt. Bdejna niklu l-popcorn. The wizard's vision for the Oz of tomorrow marches on. Dawl dizastru, just kem kamera kol, kem najdilkom li rajna Wicked, ma nidix li kont nibki, ma kont nibki. Issa intikom rundown li għana tissuq, rundown out, għax xsibtu għek id-dar, għax sa' għamita fil-karozza. U li għanda jaqta bid-dawl biex jgħur, so issa, namela għarasu d-dar. Edha d-dar, għani profanati naqra. Ups, il-background, għax da xej mess, imma sorry, imma d-daw fil-kamra mux laħjar. Oh my god, so back from Wicked, mela x'naħseb. Ara, lejla ħaris picked up sewa, nemmen li l-1, għawlu l-party act 1, kienet ħafna izbaħ, u għet naqra online li ħafna jasbu l-istess, actually. The pacing was a bit off ta' act 2. Inħoss, infatti bdejt naja naqra, sa' jawx għand il-nas, imma at some point, bdejt uħossajna jatqal, jisni ma konġ daqsek immersed fil-film u fil-dinja, specialment l-ewwel ħaf qabel l-intermission, it felt a bit mux slow, imma tipo ma kienet jiġri xej ta' barra minna. Mbagħad waħda wara l-intermission ħafna diski tajbin ukoll. Għalkemm kien hemm diska tajba fil-bidu. Interrupting dil-biċċa, ovvjament jekk għadkom ma rajtux Wicked, skip this part għax nitkellem fuq spoilers, okay? Anka x-xena ta' meta Bok jiġi tinmen u min għalija. It-teach kien act u kien l-ewwel party, insejt. Il-biċċa ta' teach u at the same time ta' Elphaba mal-annimali veru kienet tajba. For good, ovvijament, Touch Camp Kate, xena ta' Fiyero u Elphaba, it was a bit funny li kienet kif għamlu għawek, to be honest, anka bil-linġeri ma bad bil-cardigan, id-ħak naqra, imma kienet tajba u koll kienem Jonathan Bailey, nista' ngħidha tiegħek Daniel mhux ħajaraħ dal-videos għurax ħajjejt Wicked mhux interessanti u ħajqabżu. Sure, naħseb bħala film li I will watch and watch over again, iktar Wicked Act 1, najt il-verita. Imma it was still nice. Xtaqtu kien aħjar, to be honest. Rajtu għek, again, as I said, il-pacing kien naqra weird. Għax jisu, they wrapped it up really quickly. U l-ewel party nħosaw, l-ewel film, ħassejt, they took their time to introduce us to the world, to set up the story. Imma ma nafx istra, t-tini wieħed nħossu li kien ek, mux xej speċjali, imma my expectations were really high. Imma, I mean, singing ta' Elphaba, ta' Cynthia u Ariana kien sabiħ, ovvjament. Imma, ma nafx, nipreferi, ma nafx għala il-vuċi titlaq, nipreferi l-ewwel wieħed. Jiena ħamur nasel, ħan intafan għara fis-soddaġ, veru għandi nas, ma nafx għala tinħossni veru għajjena, naħseb biex ma tantx għadda l-lejl, u rrid niġi neditja, u rrid niġi wkoll nipprepara u nippjana l-lista tax-xirja għal għada. Ġada ħammur għand in-nanna Gerit nippreparaw il-lażanja u ħana mill-imqaret għal Christmas Day u rrid imur nixtri fil-ħodu għax rrid nixtri xi affarijiet biex nkunu nistgħu nsajruha għand in-nanna u ħerrid naqna l-xirja għax ħammurru kmieni. Suppost xi 10 jew 11 għedna qasnaf. So irrid nilħaqna minnhom għax imbagħad fil-għaxija ħammorru l-belt għadna qas mort il-belt jiena mela mort 3 darbiet San Ġiljan minn wara xorxin temnu u għadni ma mortx il-belt. Ija, inħossli once again, it wasn't a very long, interesting day għalikom, imma it's okay, kellna x'namlu, morna naraw Wicked, so ovvjament jekk nara film parti kbira minnu mhux ħatarawni
ħaġa. Insomma, ħamur naħsel. U forsi nkellimkom wara li naħsel u naħsel wiċċi. Aħti ħatorqot. Daw mux ħannu xija fis-sodda. U ħatit fid-dawl, ġifiri, inti tqum tard fih, s-sata? U xieter mux ħanqum. Mux ma stennejt nix nagħlaq il-vlog. Ara kemm jinnidra jiena l-10 u għadni rrit neditja l-reel ta' għada u għet li nifsi li ħanamlu. So naħseb, it's going to be a long night. Imma, ħana il-vlog għawnek għax ma' ux iktarx nifilmi għaw. ħana il-vlog għawnek, sorry għada bil-mobile, vera mux kwalita tajba. Imma ma nġabti nqum għal-kamera. Grazzi ħafna tal-li rajtu vlogi uħor ta' qabel tal-axħar, narakom għada l-ħar ġurnata. Għanna ħafna x'namlu għada, imma hopefully it will be a good day. Lejli tajjeb, tiżax ħallu like, tamlu subscribe u ciao ciao.